Studenti mill-iskola ta' San George Preka fil-Ħamruna ħadmu bla waqfien sabiex jiġbru fondi ħalli jsiru proġetti għal tfal oħra madwar id-dinja. Tkellimna ma' Nancy Camilleri dwar l-għan ta' missju tfal kif ukoll fuq il-ħidma li saret u li tibqa' ssir fi żmien li ġej. Jinaqdu ma' tfal oħra fid-dinja biex flimkien ngħinu dawk it-tfal li m'għandhom xejn biex ikollhom aċċess għall-ilma nadif, biex ikollhom edukazzjoni u biex ikollhom servizzi tas-saħħa biex kulħadd ikollu din il-ħaġa. L-istudenti li tqajna magħhom kienu qed jaħdmu fuq tajra li bdiet tinbena għal missjoni biex permezz tagħha joħroġ il-messaġġ ta' għaqda u ta' ħidma kollettiva biex jiġbru fondi għal dawk l-aktar fil-bżonn. Ħadna l-kumment ukoll tal-assistent Sur Mast Charmaine Seguna fejn elenkat ix-xogħol li qed twettaq l-iskola f'dan l-abitu. Fl-ewwel term bdejna nagħmlu bħala talks dwar il-missjoni madwar id-dinja. U f'Jannar mbagħad bdejna anki nagħmlu class interventions jagħmlu crafts differenti mill-Peru, mill-Etjopja biex l-istudenti jkunu iktar in touch ma' kulturi differenti. Sara Skif spjegatilna aktar dwar il-ħidma li saret minn studenti bħala biex b'xi mod jew ieħor kulħadd għen ħalli jinġabru l-flus għal dan l-għan nobli. Għamilna hot chocolate day, bdejna nagħmlu l-hot chocolate, bdejna nbiħħu għal-tfal. U l-flus li konna naqlawa konna ntuwa l-missju wkoll. U anke bdejna nagħmlu popcorn day, qed tiġri issa wkoll, jiġifieri bdejna nagħmlu l-popcorn nagħtuha l-tfal u ħadna gost, anke tfal ħadu gost fl-istess ħin minn dawk il-flus li ġbarna tajna l-missju kif ukoll f'xi assembly u hekk. Bdejna nagħmlu xi ġabra ta' flus, mhux bil-fors kulħadd jagħti xi 10 euro jew 2 euro, anke jekk kellek 1 cent kienet biżejjed. Is-sibt li ġej Missju Malta se tkun qed tiġbor il-fondi u tilqa' donazzjonijiet tal-pubbliku f'maratona ġbir ta' fondi li se tixxandar fuq Net Television. Nancy ma naqsitx milli trott il-ħajr lil Maltin li permezz tagħhom saru ma' 70 proġett imxerda mad-dinja kollha. Ovvjament jiena din il-ħaġa tolqotni ħafna meta nara skola bħal din u ħafna skejjel oħra bit-tfal kulturi differenti jinaqdu flimkien biex flimkien jagħmlu xi ħaġa l-oħrajn. Dan huwa spiritu missjonarju u ta' paċi li nħares li ġalni nħares li l-futur bid-bissima. Thank you very much. Għalhekk nistieden kulħadd nhar is-sibt biex jingħaqad ma' daw it-tfal u jagħti milli jista' fil-Hope Missio Fest. James Aronellu għal Net News.